Daqs eskużi bil-Wi-Fi issa biex jgħid fost fejn daqsxejn iktar signal żgur. Mela, kont qed ngħid fil-video ta' qabel ma kelli nwaqfu. Illi bħallum hija festa u naturalment ħafna nies ikun qed jippreparaw jew xi barbecue fil-għaxija jew forsi xi lunch. Anyway. U waħda mill-iktar żbalji komuni illi niltaqa' magħhom hija li dak li jkun imur filgħodu jixtri mis-supermarket jew mill-grocer u jkun bil-ġuħ. Għaliex? Għax da sabu li meta aħna morru nixtru bil-ġuħ, il-moħħ jibda jilab ċertu lob. Illi iġielna biex ngħidu hekk qabadna btit illi nixtru ikel illi fil-verità laqqas biss inkun beħsiebna li noħduh. Imma dak il-ħin għax tkun bil-ġuħ, isek il-leblieba dik il-krejf dik l-erġ tiżdiedlek ħafna. Allura rule number 1 meta ħammorru nixtru, speċjalment fil-ġranet bħallum, alright, biex ma nispiċċawx imbagħad meta nkunu hemmhekk il-barbecue, nieklu kull mem bl-iskuża biex ma naħlux għax hemm it-tfal imutu bil-ġuħ. Tajjeb. Allura mill-ewwel dawk l-affarijiet ma nixtruhomx. U ngħinu ruħna biex ma nixtruhomx billi meta mmorru nixtru l-ikel mis-supermarket inkunu diġà kilna qabel ma wasalna is-supermarket stess, ma dik number 1. Number 2 jiena nissuġġerixxi ħafna illi intom tmorru b'shopping list. Illi mid-dar intom tażlu x'ħaġibu x'ma ġibux għaliex it-tentazzjonijiet ħajkunu hemmhekk il-ħin kollu. U nafu biżżejjed li normalment jekk qed taraw dal-video intom wieħed mill-targets tagħkom huwa t-tilfun naqra xi ħamm. U nafu biżżejjed illi xogħol il-kumpaniji illi bijaw daw l-affarijiet li aħna nsejħulhom junk. Alright, huwa li jagħmluhom sbieħ kemm jista' jkun bil-qoxra attrajenti li jgħidlek isma' jixtrini ħalli iktar tard niekol. Alright, nikollu dawn l-affarijiet. Dik hija l-logħba tagħhom ma tihomx tort għax huma jridu jbijaw. Okay, però aħna illi għandna targets differenti. Naturalment iridu nżommu f'kollox in perspective, mela kemm jista' jkun għamlu shopping list. Għajt isma' jiena ħanixtri hekk, ħanixtri dik u ħanixtri l-oħra. Pereżempju jekk nkunu grupp ta' nies irrid nixtri biżżejjed għal 6, mhux ħanixtri biżżejjed għal 60 ruħ. Tajjeb qisu ġej l-aħħar tad-dinja u mhux se jibqa' lix niekol, nixtri biżżejjed imma mhux iżejjed, dik number 1. X'se nixtri wkoll ġifieri mhux kemm, mela jiena mhux għal mod tal-kelma se ngħid biss ħanixtri għal 60 ruħ, imma x'se nixtri għal dawk is-sitt ruħ, dajjeb is-sitt persuni, x'qasna xi ngħid għal dawk is-sitt persuni, pereżempju jekk ħankunu sitta. Okay, mela jdu ngħid isma' jiena ħanixtri dik u ħanixtri dik. U bix-shopping list f'idejja imbagħad imur nagħmel ix-xirja. It-tielet ħaġa hija importanti illi naraw verament anka x'facility se jkollna biex insajru, mela inutli jiena fal-mod tal-kelma ħanamlu barbecue u ħattikel illi fuq il-barbecue ma jistax jissajjar. Għaliex għax il-konsegwenza hija li ħad tispiċċa tarmih dak l-istess ikel hija ħasra u l-ħelaqat mi tajba. Però l-iktar li nara periklu jiena huwa meta l-ikel kif qed nitkellem ikun abbundanti li jkun hemm wisq. Għax meta jkun hemm wisq ħa nispiċċaw ngħidu iwa hija ħasra llum mhux festa u wara hemm ħanikol iktar u ħanikol iktar. Ta' nafu biżżejjed aħna da mhux qed nitkellmu biex aħna noqogħdu nsawtu lilna nfusna illi aħna ma nistgħux nieħdu dik ix-xi ħaġa tajba. Imma jekk għandna target number 1 li nonqsu mix-xaħam, nafu li jekk ħaniklu żejjed. Dak ġisimna mhux sejt għax illum holiday naħfiriela jew naħfirielu, ġismek ħajżommu dak. Dik l-enerġija żejda ħajtfaħħilek xaħam. U nafu biżżejjed il-frustrazzjonijiet, in-nervi, okay? Nafu wkoll illi jkun hemm ħwejjeġ li ma jibqgħux jiġuna ġifieri literalment ikunu armejna mijiet jekk mhux eluf fi ħwejjeġ għax issa ma nistgħux nilbsuhom, nitfgħu ġol garderobba. Tajjeb, frustrazzjoni illi jiena jistidnuni għal-baħar u nġib mit-telf skuża. Tajjeb, nisma' ħafna nisa jgħidu li nivvintalhom li jien bis-cycle, jew nivvintalhom li m'għandix aptit, jew nivvintalhom li għandi wġieħ ta' ras biex nevita għal-baħar meta fil-verità l-unika raġuni tkun illi għax jiena m'iniex komda kif nidher. U kif nidher jiddependi minn x'nagħmel ta' kuljum, mhux nagħmel fil-ġranet li mhumiex festa. Iva anke meta hija festa, kollox ħajot tikka, alright? Ma nesaġerawx ta' mhux ngħidu għaxi festa ma nistax inbeddel naqra x'nagħmel mis-soltu mela bil-fors irid nikol kollox bleżat kif għandi miktub, eċetera. Le, nistgħu niddevjaw għax mhux jiġri f'daw il-ġranet, il-ftit ġranet li għod, imma jiġri fil-maġġoranza. Però jekk f'daw il-ġranet speċjali ngħidu għarjem ħan iżvoga, għaw Malta nafu biżżejjed, public holiday għalla jberek kull ġimagħtej jkollna waħda kważi. U daqqa l-Milit, u daqqa l-Easter, u daqqa hekk nispiċċaw dejjem xi skużi. U mill-holidays imbagħad issir xi ħaġa kważi regolari. Mela noqogħdu ħafna attenti għax dak li ħanaraw ir-riżultat tiegħu jiddependi minn x'nagħmel jiena ta' kuljum u mhux ta' darba fil. Tajjeb, nissuġġerikom ħafna kif issa beda s-sajf u għandna ħafna minna iktar ħin biex nagħmlu affarijiet differenti. Dak il-ħin ninvestuh tajjeb
biex nagħmlu x'tip ta' exercise, dal-exercise mhux għafa jkun barra f'xemx taqli, jista' jkun ġo xi studio, tajjeb jew ġo xi gym, forsi nissuġġerixxi dejjem kif tafuni illi intom titrenjaw ġo grupp taħt il-gwida ta' trainer professjonali ġili anka jkun hemm assistant trainer illi ħajara illi intom bħala movimenti qed tagħmluhom sew, mhux biss qed tagħmlu exercises tajbin, imma qed tagħmluhom sew ukoll tajjeb għax bil-qatra l-qatra tintara l-ġarra anka fejn jidħol l-exercise. Ftit exercise regolari ultimately ħalli riżultati tajbin. Tajjeb, oħorġu ħudu pjaċir, moħna hemm ħalli kemm jista' jkun ingawdu l-frott tal-li nagħmlu.